Flisbaħ partita tal-kampjonat u din waħda mill-ikbar folol tal-istaġun. Ġotaqali, it-tim tal-Valletta baqdu 3 punti, minna għal-oħra Floriana għandhom ikunu soddisfatti li taw waħda mill-ikbar sfidi li qattaw lit-tim tal-Valletta fit-triq tagħhom lejn ir-reb tal-kampjonat dejjem bil-permess ta' Birkirkara. Il-partita kienet 90 minuta tal-ob kontinwu u għall-ewwel darba erba staġuni it-tim tal-Valletta ħareġ rebbieħ fil-kampjonat kontra Floriana. Kienet partita ta' 1000 emozzjoni fej kull sekonda kien hemm azzjoni daqqa naħa u daqqa oħra u t-tim tal-Valletta wara 45 minuta pressjoni sieħa ta' serje kbira ta' attakki sofra l-gowl minn autogol ta' Manojlovic propju.